oddio, e vai! Werja minna l-McLaren l-lum bibtijaj. Permettu li jekk l-lum forsi naqra aktar eżaltat mis-soltu imma wara t-telliqa kbira li għamel Lando Norris u t-telliqa enormi li għamel Oscar Piastri l-lum ma nistax ma nkunx kuntent u l-lum ma nistax ma nifraħ. U konna jenna nistennew da rizultat imma qabel xejn Rimon Zejra li naraw l-klassifika kif għandu isir bħal dejjem, jiġifieri, mela, telliqa l-intrebħet mis-soltu Max Verstappen u waraw hemmhekk xi ġmien fit-tieni post Lando Norris 3 sekondi biss il-bot mir-rebbieħ u hemm ħafna xi ngħidu evoldieri. Fit-tielet post spiċċa Sir Lewis Hamilton u fil-raba post Oscar Piastri. McLaren oħra, McLaren sma l-ewwel erba'. Fil-ħames post Kurt Russell għal Mercedes, Sergio Perez is-sitta għal Red Bull, Fernando Alonso is-seba' l-Aston Martin, Alexander Albon it-tminja għal Williams u mbagħad id-9 u l-10 Charles Leclerc u Carlos Sainz fuq il-Ferrari illi mbagħad għandi ħaġa x'ngħidilhom ukoll lit-tifożi, anzi lil ċertu tifożi, imma insomma ejja ħalli nkomplu dik tagħna ukoll l-aktar veloċi tat-tellieqa fil-fatt tagħmilha Max Verstappen kien ta' minuta 30.725 fit-42 dawra. Mela, Verstappen se nitkellem fuqu, però ifhimni, x'għad pjaċir bitluq ma kontx qed nistenna ħanibdew nittelqa' fuq ma kontx qed nistenna li ħanara dak it-tluq li rajt, emnuni kif rajt il-Lando jaħrab lajjat ta' mur bdew jidbu u nagħmel parent żejra. Illum kien hemm l-awards il-Prize Giving Awards tal-ħbib tiegħi ta' Velocity Sports Racing, nistidinkom issegwuhom ukoll speċjalment intom li jittiddilettaw fl-esports u fil-motorsport u kif spiċċat il-prize jettilhom ħanaħrab id-dar il għaliex nippreferi kieku nara t-telli għad-dar mhux magħhom. Niskuża ruħi mad-dirigenti ta' Velocity illi ma stajt inkompli magħhom imma naħseb li għamilt fl-ħjar għażla li bdejt nara t-telli hawnhekk. Għamilt telli it-tarantulat u kont t-spettaklu b'xejn. Parentesi oħra, grazzi il-Christian u l-Chris tal-basket sabiħ li tawni tal-McLaren nurjulkom ukoll f'episodji oħra, però apprezzajt il-ħsib tagħhom għadu kemprejn mill-Awstrija, forsi nagħmlu xi video wkoll xi rrakkuntaw naqra l-esperjenza tagħhom fir-Red Bull Ring. Close parenthesis, lura għal-wirja epika li għamel Lando Norris illum. Volli, laqna telaq tajjeb l-ewwel u għamilna dawk it-tliet libs l-ewwel fejn ġustament jibda tittama li jaħdem imma u mbagħad fimni. Ġissur mastu tefana f'postna. Ma ħanix ngħid Red Bull bibdija jvolli kienu li noqogħdu neqrdu bil-ħadd tinsewx ukoll min irid jgħid tiegħu jista' jikteb ukoll il-sezzjoni li għandna miftuħa infakrukom li dan huwa programm fuq xandira diretta għal min qed jara live fuq Facebook. U mbagħad ifhimni żammejna l-pass għaliex anki Oscar telaq tajjeb fil-fatt minnhom konna Verstappen, Norris u Piastri. Mill-ewwel ħarġet l-ewwel ordni diskuti minn Muretto Box fejn il-Piastri għalulu zompostok. U hawnhekk saret deċiżjoni tajba il għaliex fiċ-ċirkostanzi naħseb illi hekk ukoll stajna nkomplu nżommu l-pass u intellaw il-puntu. Fil-fatt il-pass bqajna nżommu l-pass ma' Verstappen illi kienet xi ħaġa mill-aktar pożittiva ukoll u
fil-fatt anki bħala ħinijiet, għamlu qed neġġenerikom il-grafika tal-podju llum tistennew li ħanurija naqra iżjed, u fil-fatt hu sinjal tajjeb ukoll illi l-aġġornamenti li ħarġu fuq l-MCL60 għaddew it-tieni test. Għaddew it-tieni test, infakkarkom illi fil-video tal-għalija dik kont qedtilkom Budapest, Silverstone u l-Awstrija. Bit-test tal-Awstrija għaddew, bit-test ta' Silverstone għaddew, issa naraw 15 oħra f'Budapest se jiġri. Mbagħad volli bqajna nżommu l-pass, il-Mercedes b'xi mod żaminhom warajna. U mbagħad Piastri madwar 29 dawra daħal biex jibdel il-roti u mara roti jibsin. Sawek rajt, biss ftit wara splodiet il-Magna Ferrari fuq il-ħass ta' Kevin Magnussen u ħarġet is-safety car. U ovvjament id-domanda kienet issa se jiġri Lando Norris beda jitlob it-tajers rotob. U meta fl-32 ġara dak li kellu jiġri, Voldieri bil-rut ta' safety car għal Verstappen għal Lando għal Sir Lewis Hamilton ukoll u ċilaġeb jituħ it-tajers li bsejn il-Norris u għalla ħares rajtuni għax literalment ikolli nistqarmakom li f'Ferrucci dak il-ħin, speċi daw ħajerġaw jagħmlu l-iżball li jagħmlu s-sena l-oħra. Eżatt kien l-istess waqt s-sena l-oħra u kull min is-soltu jkun qed jikkomunika miegħi waqt it-teġġirja tistgħu timmaġinaw x'kien għaddej mill-voice messages u mit-texts minn is-sena ikkwotuhom għax inkella nispiċċa fil-problemi mal-awtorità tax-xandir. Imma il-kelma illi bdiet tidwi kienet il-kelma ġduri. Kelma li l-ħabib tiegħi Wayne McCallum għadu jfakkar li bħallu f'wieħed minn dawk il-videos fogi ċelebri li għamilt propju wara l-Grand Prix ta' Silverstone tas-sena li għaddiet. U hemm bdejt ngħid daw issa se jdum ma jisħnu r-roti u il-podju huwa mitluf. Sa dan it-tant ukoll tajjeb infakru illi daw il-manuvri Piastri kien diġà tilef it-tielet post tad-danni ta' Hamilton. U mbagħad aħlet is-safety car u bdejna naraw x'ser jiġri. U Lando iddefenda bil-kbir. U bil-kbir iddefenda. U in the long run l-istrateġija tat-tajr sibsin tat raġun lill-istrateġisti tagħna għal daqstant pubblikament nitlob skuża lill-istrateġisti tal-McLaren ta' kemm offendejthom matul it-tiġrija il għaliex din id-darba kellhom raġun. U l-bniedem ikollhom raġun jinsentihulu. U irnexxielna nżommu fit-tieni post u Piastri irnexxielu jżomm il-Mercedes l-oħra ta' ras il-wara tantu hekk li ras il-ħin minnhom baqa' impressjonat bil-mod kif it-tajers tal-Mercedes anzi tal-McLaren irnexxielhom jisħnu malajr. U dan huwa sinjal tajjeb illi l-aġġornamenti qed jaħdmu għal stant mhux biss illum ngħid grazzi Lando u grazzi Oscar imma għaliex li tagħhom grazzi koll l-istat kollu tal-FTC ibda mill-mexxej Zac Brown, id-deputat mexxej Andrea Stella u n-niskolla illi qegħdin jaħdmu fuq din il-karozza illa li dan ir-riżultat kienu wkoll mertu tagħhom. Fejn is-soltu nikkritikaw imma llum infaħru. Ovvjament ma tfadal it-tielet eżami f'Budapest jiġifieri ħadd jonqos. Imma r-riżultati bħal dawn jistgħu ftit nifs lilna tal-McLaren għax fil-fatt tu hekk illi araw naqra fl-ewwel 10. L-Alpin mhumiex hemm u fil-fatt tantu hekk illi nista' ġa minn issa nurikom il-klassifika tal-kostrutturi multa lil ħadniehom li qbiżnihom b'12 punt il-Franċiżi, jiġifieri il-5 post issa regalu għandna. Ovvjament
Il-kampjonat għadu twil. Issa fuq il-bidliet l-oħra se nikkummenta dwarhom, però bidla sinifikanti illi nixtieq ukoll niġbed l-attenzjoni fuqha illi diġà naħseb innotajtu biha. Issa nitkellmu se fil-quddiem fuq it-timijiet l-oħra. Fuq it-timijiet l-oħra fil-fatt Glenn bil-okka diġà immarka. Issa nitkellmu fuqha Glenn. Jiġifieri, mill-bqija Norris jekk intuh karozza tajba, nemx tal-li nemmen li jibqa' u li jistabki jidħol fil-kredu tal-kampjonat mhux dis-sena ta' żjed il-qudiem. Imma jekk dawn l-aġġornamenti jibqgħu hemm, inkomplu ntejbu l-karozza, jaf jista' jiġri minn sa Diċembru. Fil-podi oħra maħniex kapaċi nġibuhom. Imma xorta waħda, illum irridu nifirħu u bil-kbir irridu nifirħu, imma xorta waħda il-kampjonat għadu twil. Biss l-lum kienet wirja kbira fil-fatt il-Norris taw driver of the day ukoll u anke Piastri kellu tellaqa tajba u hija wkoll li b'karozza deċenti għandna sewwieq ta' talent. Bħalma ili nħabba fuq Oscar Piastri u bħalma wkoll ġibtuli l-attenzjoni sentejn ilu fuq programm tal-Formula 2 li konna minna dak iż-żmien Noel Borg li jekk qed jarana wkoll insellimlu naħseb illum riżultat bħal dan jiġġustifika dak kollu li l-ħabib ta' Noel kien għalita kienar Piastri sewwieq ta' talent. U wera biċ-ċar anki fid-dan it-tmiem il-ġimgħa għaliex ma rridux ninsew illi l-bieraħ spiċċajna il-prof ta' kwalifikazzjoni it-tieni u t-tielet. Li all in all riżultat pożittiv fit-trakka ta' darna għaliex wara kollox il-McLaren huwa tim Ingliż illum konna qed insuqu fl-Ingilterra għaldaqstant din hija id-dar tagħna it-tim Ingliż tal-McLaren. Ovvjament tistgħu mbagħad timmaġinaw l-eżultanza kbira li kien hemm li Norris qata l-podju fil-fatt diġà biddilt sakemm morna li fġolħaq biddilt il-profil. U ħadt il-light il-post ta' ċelebrazzjoni għatfadal naħżet jitilgħu post u ukoll follieri huwa riżultat li llum għandna biex niċċelebraw. Grande McLaren Rosen inkomplu biex jinfinitri jekk irridu naw il-punti u forsi nisirqu b'arġi podju ieħor sal-aħħar tal-istaġun għax ovvjament issa ir-risposta se nistennewha mingħand it-timijiet l-oħra. Imma jiena biżda kollu li jkun mat nemmen illi bħala żewġ sewwieqa aħjar tagħna aħjar minn tal-Alpin u jekk irrid nagħmel paragun ma nkunu arroganti Alonso jibqa' Alonso, imma sew Lando u sew Piastri fil-fema tiegħi huma ħafna aħjar minn Stroll. Jiġifieri. Mill-bqija x'nistgħu nikkummentaw ser Lewis Hamilton kiseb podju ieħor għalkemm kienu nqat ċirkostanzi fortunati illi Jessurwich kiseb il-podju fair play to him u wkoll riżultat tajjeb għall parti tal-Ingliżi li kien hemm żewġ sewwieqa Ingliżi fuq il-podju illum tajjeb illi ngħidu u tliet Ingliżi mal-ewwel ħamsa li huwa riżultat sodisfaċenti għal motorsport Britanniku. George Russell illi jispiċċa il-ħames mbagħad Sergio Perez jispiċċa s-sitta u dak tixtieq nagħmel notament. Dawn mhumiex ir-riżultati illi l-kbar tar-Red Bull qed jistennew. Perez ikkwalifika il-15 u jiena għandi ipotesi f'rasi meta ddiskutejta mal-ħabib tiegħi Andrew Zapp qabilx miegħi imma jiena qed naħseb li se jiġri De Vries qed jagħżaq dik ormai nafuha mela jiena li qed nissospetta li se jiġri issa huwa illi wara il-Grand Prix tal-Ungerija anzi tal-Belġju meta jkun hemm is-summer break lil De Vries se jsibulu skuża biex jtajrulu rasu. Is-suspett li għandi huwa knowing Hector Helmut Marko u Christine Horner illi mhux ħajpoġġu illi jimlogħżin hemmhekk imma jirrelegaw il-Perez jibgħatu wara l-Fatawri u l-Daniel Ricciardo naraw fl-aħħar ftit tliela mat-tim tar-Red Bull jekk hawnx supporters tar-Red Bull li forsi
qegħdin jisimgħu tal-kumment ejduli naqra tagħkom sew fuq il-pożizzjoni ta' Perez fuq din l-ipotezi illi qed intikom jiena. L-Aston Martin ġabu xi punti oħra, llum permezz ta' anzi ġabu 6 punti oħra permezz ta' Fernando Alonso, Aston Martin illi kienu qed ibatu dal-aħħar tliela imma permezz ta' Alonso rnexxielhom iġibu l-punti. Proset ukoll it-tip tal-Williams illi b'Alexander Albon ġabu 4 punti oħra illi permezz tagħhom ukoll fil-klassifika issa qabżu is-seba' post bi 11 punt u għandi feeling li għandi żball hemmhekk fil-fatt il-ħass m'għandhomx 9 imma għandhom 11 niskuża ruħi ta' dak l-żball li għamilt hemmhekk fil-klassifika ma naħseb illum l-ewforija tal-podju fit-tiġribija. Għamil okka xtejn dwar il-Williams aħjar mill-Ferrari. Il-Williams fit-traka veloċi qed narawhom jimpressjonaw, jiġifieri qed narawhom f'Silverstone, issa ġejja Spa qabel il-waqfa, Monza li kapaċi jġibu naqsien punti wkoll il-Williams minna ħafna Ferrari it-tires naħseb illi ma kinux għall-portata tagħhom, anzi salvajtu 3 punti eżisti foqsi. Jiġifieri biss ħajkolli ngħid xi ħaġa għax jekk ma ngħidix ma nkunx jien pasta żgħira kienet tal-bieraħ fil-provi ta' kwalifikazzjoni hija nafu li intom tiffavorixxu Leclerc imma mhux tgħidu l-Sainz iżur fil-pizz tista' tkun iktar pastas minn hekk għax dik il-kelma proprja nafu x'intom, nafu x'inhija l-filosofija tagħkom imma mhux li taqgħu f'dik il-bassezza għax imbagħad jiddispjaċina ħajkolli ngħidha bir-rispett kollu lejn is-supporters kollha tal-Ferrari imma trid tkun bastas biex ġiel Sainz iwarrab fil-pizz biex jgħaddi Leclerc. Ma għandix tort il-ġurnali Spanjoli u lil Sainz jekk qed tqabżilhom ġo Maranello. Għaliex għandhom żewġ sewwieqa validi ma ninsewx illi fil-klassifika għall-inqas għal-issa tas-sewwieqa illi wkoll ser nurikom araw naqra min qiegħed minn fuq, Sainz 83, Leclerc 74 u tiġu tagħmlu mossa tal-bsatas bħalma għamiltu il-bieraħ fil-pizz. Nerġa' ngħid, nafu x'intom, nafu x'inhi l-filosofija tagħkom ta' number 1 u number 2 illi meta tqis it-talent taż-żewġ sewwieqa li għandkom bħalissa jaf ma naqbilx magħha imma waħda bħal tal-bieraħ vera bastas biex tagħmilha, bastas. Nerġa' ngħid, kumment li qed ngħidu bir-rispett kollu lejn is-supporters kollha tal-Ferrari imma ma stajtx ma ngħidix. Għax mhux sew fuq Sainz li kieku tgħid hemm xi divarju bħalma hemm fl-Aston Martin. Forsi nifhimha għalkemm xorta ngħid li bastazata imma għandek żewġ sewwieqa ta' pari livell hux. Issa volier ma insomma dawn nafu dawn biex infakkarkom biss is-sena l-oħra rabħu tellieqa u għadu jiġġieldu bejniethom għaliex għadna ma ninsewha għandek ix-ġena nofs il-garaxx jifraħ ma' Sainz u Binotto il-manager tal-Ferrari laqgħa tad-dadi ma' Leclerc ara qis illi toqgħod kwiet għax inti ċabaċinga. Mhux vantaġġament. Bid-dispjaċini. Fibni, il-Ferrari li għalissa jibqgħu fir-raba' post imma żgur forsi illi il-riskju huwa illi tkompli tiġi enfasizzata l-istatut fallimentari illi għaddejjin minnhom bħalissa ifhimni. Bir-rispett kollu illum brejna bikom imma fibni l-istrateġija tal-Ferrari ħarġet ħażina imma illum jiena inħoss illi it-tim tal-Ferrari irid jara se jagħmel għaliex tinqata' skużawni mill-Aston Martin qed jinqata' mill-Mercedes u għandu problema fil-fema tiegħi bis-sewwieqa. Il għaliex nemmen li Carlos Sainz mhux kuntent tal-atteġġament.
Bil-bqija ifimni, naħseb li kelli xi ngħid fuq l-ewwel 10 qedtu. Mhux li hemm fil-fatt Stroll spiċċa l-14 illum. Tajjeb illi wkoll nieħdu nota, nota naturija ta' kemm fil-fema tiegħi hemm divarju kbir bejn l-Aston Martin, bejn is-sewwieqa tal-Aston Martin u dik tista' tiswihom it-tieni post fil-kampjonat tal-Kostrutturi, imma ma rridux ninsew li Lance Stroll is Daddy's boy għaldaqstant min hemm u se jiċċaqlaq qatt sakemm Lawrence Stroll ma jilbis il-kappell tal-businessman bħalma ma taf inti missier tkaċċi li bnek. Inara kera, biss dik hija problema tagħhom. Nerġa' ntenni anke biex nibda nagħlaq ukoll il-video tal-lejla il-problema tal-Aston Martin jissew kif se jsolvu huma, aħna llum għandna l-fejn nieħdu pjaċir nerġgħu podju ieħor mingħand sewwieq kbir ħafna bħal Lando Norris jekk intuh il-karozza Lando jpaxxina. U jekk nagħtu l-karozza lill-Oscar hemm ikun miegħu. Hemm ikun miegħu. Jiġifieri jiena nemmen illi jekk ix-xogħol jibqa' jsir sew ġewwa l-MTC jaf ikollna s-sorpriżi fit-tieni parti tal-kampjonat. Imma importanti illi x-xogħol jibqa' sejjer. Qegħdin fit-triq tajba, Budapest se tkun trakka kompletament differenti minn daw it-tnejn li rajna, jekk il-McLaren terġa' ġib ir-riżultati li ġibna f'Budapest, li ġibna llum u li ġibna f'Awstrija, u mbagħad hemm nistgħu ngħidu u nibdew nittamaw għal tmiem ta' staġun pożittiv min-naħa tat-tim ta' Zac Brown u deputat mix-xejn Andrea Stella. Biss illum għandna għalfejn inkunu gburin bil-wirja ta' Lando, għandna għalfejn inkunu gburin bil-wirja ta' Oscar u għandna għalfejn inkunu gburin bil-wirja tat-tim. Biex nagħlaq il-klassifika tas-sewwieqa u ħantikom tal-kostrutturi wkoll għamil ġdid, issa d-distak bejn Verstappen u Perez huwa ta' 99 punt, Alonso 137, Hamilton 121, Sainz 83, Russell 82, Dison Bolt predestinato 74, Charles Leclerc, Lance Stroll 44 u tajjeb li niġbdu l-attenzjoni wkoll Lando Norris jinsab fit-9 post b'42 punt, jiġifieri min jaf. Hopefully Lando jaqbes il-Stroll u nibdew narawhom f'din il-klassifika wkoll. Min-naħa l-oħra il-klassifika tal-kostrutturi mill-ġdid Red Bull ormai qegħdin fi pjaneta għalihom, Mercedes 203, Aston Martin 181 araw id-distak kemm hu kbir. U dak huwa appuntu kawża ta' l-fatt illi l-Aston Martin it-tinsewwieq tagħhom huwa debboli ħafna. Ferrari 157, McLaren il-ħames b'49, Alpine 47, Williams 11, Haas 9, Spal Zejren li għek niskuża ruħi il-ħassa 11, u 9, Alfa 9 u Alfa Tauri 2 il-Williams illi nemmen illi b'Alexander Albon kapaċi ukoll iżommu s-7 post imma l-ħassumbat għandhom żewġ sewwieqa illi on their day kapaċi naqru il-punti hemmhekk hemm l-istess problema ta' Aston Martin bid-differenza illi on their day il-ħass kapaċi jġibu l-punti biż-żewġ sewwieqa il-Williams Sargent għand id-dubji tiegħi Albon nafu kemm hu sewwieq ta' talent fil-fatt ukoll Albon huwa msemmi illi malli Sainz taqbiżlu u jdabbar rasu il-Ferrari dik għandhom mill-Alexander Albon lest bikun it-sewwieq tagħhom u mbagħad tista' tkompli tibni fuq Leclerc. Però dik hija storja oħra. Mela, jiena għalissa ser nieqaf hawnhekk. Infakkarkom billi dal-programm inhu ftit se jkun fuq il-YouTube channel tagħna. Tinsewx li tidħlu hemmhekk ukoll. Issa l-video li jmiss m'għandniex data għalih. Ovvjament ser noħorġu wara l-Grand Prix tal-Ungerija bħas-soltu, imma jista' jkun il qabel il-Grand Prix tal-Ungerija l-Inter tilab l-ewwel logħba ta' ħbiberija tagħha bħalma jidri dejjem il-logħbiet tal-Inter ħbiberija u mhux jiena nkoprihom bil-reazzjon ta' qabel il-logħba. Bħalissa wkoll qed works in progress,
Illum ħabbarna YouTuber ġdid Karl Paradis li se jkun qed joħsib il-logħbiet ta' Roma merħba uffiċjalment il-Karl bħalma diġà tajnieh ukoll dalgħodu grazzi wkoll il-Ġud Xawki li se jkollu jħallina. Il-vacancy tal-YouTuber ta' Manchester United għadha miftuħa, hemm xi vacancies ukoll oħrajn miftuħin segwu dejjem il-paġna tagħna ta' Facebook. Mill-bqija jiena ħantufa nserraħ nara l-gżmejja issa, grazzi tal-li l-lejla kontu magħna, ħudu ħsieb niltaqgħu fil-video li jmiss u bħal dejjem Forza McLaren.